Inti ħabib ta' Keith Chambry u l-Ministru ta' Konferma. ma' konti l-mur tal-futbol ma' konti barra mill-pajis. Ġiet smajt il-Keith Chambry kellem Joseph Muscat dwar l-istrutturi finanzjari offshore li hu għandu u li anke Konrad Mitzenħabat li għandu. Jiena sifirt mal-Prim Ministru ma' Keith Chambry, mhux darba aktar minn darba, però darba minnhom intkom ġejtu wara l-ħalib niftakar l-airport ukoll, ġifieri niftakar b'mod vivaċi. Lil Keith Chambry li huwa ħabib tiegħi u għamel ħafna xogħol importanti għal Partit Laburista kemm f'dawn l-aħħar 3 snin u kemm qabel daw 3 snin biex aħna rbaħna r-rebħ elettorali u l-partit kien organizzat fil-kampanja, le qatt ma smajtu jitkellem dwar dawn l-affarijiet li qed tgħid inti. Ġiet ma kontx taf bjorn dawn l-istrutturi finanzjari offshore. Nixħat li kont naf. Le, ġifieri. Fost li forsi tratta. Categorically no. Ma tafx forsi li tratta mhux biss il-relazzjoni professjonali li għandek miegħu Keith Chambry, iżda anke relazzjoni personali li għandek miegħu li għallek dwar dawn l-istrutturi finanzjari li għenejdu mhux waħed ikollu. Ma naħsibx li Sur Keith Chambry ma jqgħodx jiddiskuti l-affarijiet finanzjarji tiegħu miegħi. U laqas jien ma noqgħodx niddiskuti l-affarijiet finanzjarji tiegħu miegħu, ġifieri il-fatt li inti tmur tara logħba futbol, aħna nkunu qed naraw il-logħba ma noqgħod nitkellmu fuq l-istrutturi finanzjarji waqt il-futbol, ġifieri huwa pjuttost inverosimili, grazzi. Thank you.